Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ordnat lil Media Today tħallas kumpens ta' 2,000 euro lil persuna li kien parti mill-inkjesta ta' Defni Caruana Galizja u li dan jiġi hu l-ġurnalista ta' Shift News Caroline Muscat wara li ġiet attribwita lilu malafama minn żewġ ġurnali. John Muscat kien beda proċeduri ta' kawża ta' libella danni kontra l-ġurnali Malta Today u Illum wara li dawn irrapportaw li bħala espert tal-qorti kien għadda informazzjoni li loħtu fuq inkjesta li kienet għaddejja. Muscat kien qal li ħassu aggravat bl-artikolu publikat fejn ġie identifikat bismu bħala wieħed minn 3 esperti maħturin fl-inkjesta maġisterjali dwar l-omiċidju ta' Caruana Galizja. Għaldaqstant il-qorti kundannat lil Malta Today tħallas is-somma ta' 1,000 euro lil John Muscat u l-istess ammont irid jitħallas mill-ġurnal Illum biż-żewġ ġurnali jinstabu ħatja ta' malafama. Għal Muscat der l-avukat Joseph Summit Maple filwaqt li l-kumpanija Media Today deret l-avukat Veronique Dalli. Raġel ta' 63 sena mill-Ħamrun li kien jagħmilha ta' investigatur privat u saħansitra ħaddem persuni oħrajn biex jagħmlu dan ix-xogħol minkejja li ma kellux liċenzja kellu l-multa tiegħu imnaqsa b'400 euro. Madankollu l-qorti tal-appell ikkonfermat is-sentenza sospiża ta' ħabs peress li hu kien qed jagħmel dan ix-xogħol bla liċenzja. Fil-każ kontrih ir-raġel ammetta li ħadem għal 25 sena bħala investigatur privat minkejja li ma kellux liċenzja mill-Kummissarju tal-Pulizija. Il-qorti tal-appell liberat lil Bela mill-akkuża li ta' fastidju lil persuna li kien qed isegwi għaliex ma kkawżalux biża' jew ansjetà. Fid-dawl ta' dan minn barra sentenza ta' xarejn priġunerija sospiża għal sentejn ingħata wkoll multa ta' 2,000 euro minflok 2,400 euro. Il-qorti tal-appell kriminali preseduta mill-imħallef Aron Buġejja bidlet sentenza ta' 7 xhur ħabs għal waħda ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn fil-konfront ta' mara ta' 36 sena mill-Ħamrun wara li f'April li għadda nstabet ħatja li tlajjat għal skop ta' prostituzzjoni u li rrifjutat li tagħti l-informazzjoni mitluba mill-pulizija. Filwaqt li kienu konfermati dawn ir-reati, l-ewwel qortija kienet instabet ħatja wkoll li saret reġettiva. Xi ħaġa li l-qorti tal-appell sabet dubju dwarha u qalet li m'hemmx provi b'saħħithom li wettqet reati waqt il-perjodu ta' ordni ta' probation mogħtija lilha b'sentenza ta' 22 ta' Mejju tal-2018 mill-qorti tal-Maġistrati. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Godwin Sherry għal mara deru l-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija.